Illum ħareġ studju fl-Unjoni Ewropea li qabbel l-ilma tax-xorb ma' tip ta' kanċer partikolari. Dan l-istudju janalizza parametri li jkun hemm fl-ilma, kimika partikolari li toriġina mill-klorin u jagħmel assumptions bejn din il-kimika u l-inċidenza ta' dan it-tip ta' kanċer. Il-Korporazzjoni għas Servizzi tal-Ilma tixtieq isserraħ ras kulħadd li l-ilma li jasal għand in-nies huwa 100% tajjeb għal konsum uman. L-ilma tagħna jiġi ttestjat eluf ta' testijiet, l-ilma li jasal għand in-nies jgħaddi minn eluf ta' testijiet, dawn it-testijiet iridu jilħqu limiti stretti ħafna tal-Unjoni Ewropea u din il-kimika partikolari il-limitu tagħha huwa 100 u l-average ta' riżultat tagħna huwa viċin il-50. U f'kemm ilhom isiru dawn it-testijiet qatt ma kellna sampil wieħed illi jaqbes il-limitu tal-Unjoni Ewropea, ġifieri m'hemm l-ebda raġuni għall-allarm. Barra minn hekk nerġa' ntenni li dan l-istudju huwa bbażat fuq assumption il-kwalità tal-ilma ta' Malta tilħaq il-limiti kollha stabiliti mid-Drinking Water Directive, iżda bħala korporazzjoni xorta waħda kuljum qegħdin naħdmu biex inkomplu ntejbu dan l-ilma. Diġà spjegajna kemm il-darba kif qegħdin intejbu l-kwalità tal-ilma, l-ilma se jibda jkollu tom aħjar u bħala parti minn dan il-proċess li huwa proġett massiv, proġett li jaqbes anka il-150 miljun euro, anka din il-kimika ħatkun qiegħda tonqos. Ġifieri mhux talli l-ilma f'Malta jilħaq il-limiti kollha stabiliti mill-Unjoni Ewropea illi qegħdin inkomplu ntejbuh ħalli jibqa' jasal dejjem prodott aħjar għand il-konsumaturi tagħna.